Il-lejla tajba u nilqakom għal rokna oħra tal-ħsibijiet. L-ewwel ħsib tal-lejla in-naċ. Le, mhumiex dawk in-naċ għandna żball l-aħwa qed nirreferi għan-naċ ta' għawdex. Mhumiex dawk laqqas, moħħna hemm l-aħwa, moħħlem mhumiex dawk. Bħalli kieku mhux diġà għandna problema li f'għawdex li kull meta nsemmu l-għawdex naħsbu biss f'naċ u ġbejniet, dil-ġimgħa kull ma smajna fuq għawdex kien fuq il-qaħbeġ naċ ta' Ġanni Attard. U għal minn għadu ma semax b'din l-istorja hija xi ħaġa hekk. Ġanni Attard bidwi għawċi xi 4 snin ilu xtara xi naċ u ma reġistrawhomx. Issa jekk tixtri naġa u ma tirreġistrajiex, tkun isek tħalt ġo Mater Dei u laqt il-ħajt. Fiż-żewġ każi hemm ċans tajjeb li tibla marda. Allura, peress li dawn in-naċ ta' Ġanni ma kienux irreġistrati, fajnejn l-istat kienu preżunti morda, u allura Ġanni ma setax irabbihom. Infatti dak iż-żmien, meta Ġanni kien ġab dawn in-naċ, l-awtoritajiet marru fil-farms tiegħu u qatlulu mal-216 naġa li skontu kienu kollha pregnant, qatluhomlu għax beżgħu li kienu morda u setgħu mardu lin-nies. Issa li setgħu għamlu kien illi l-ewwel ittestjawhom ħajjin, jekk raw li kienu morda m'hemmx tagħmel joqtluhom, imma jekk raw li ma kinux morda, għall-inqas ħallhom ħajjin kif tgħidlek il-loġika. Imma kif tistgħu taħsbu ma ġarax hekk. Ħanħalli lil Ġanni jispjegalkom x'ġara. Għalija tfisser li jkunu l-awtorità li jkunu jiksu liġi. Għaliex l-ewwel suppost l-ewwel jittestjawhom u mbagħad jekk kienu hemm il-morda inaħħuhom. Laqaxin kieku biss jkunu hemm il-morda ma rridhom, iżda l-ewwel il-216 naġel inqatlu. L-ewwel qatluhom u mbagħad ittestjawhom wara. X'inhu l-punt li tittestja annimal biex tara jekk hux marit jekk diġà qatiltu? U jekk tittestjah mejjed u tinduna li m'għandux marċ tagħmel. Fil-fatt aħna sibna l-Ġanni Attard tkellimna miegħu u staqsejnielu din u qalilna illi meta ttestjaw dawk in-naċ mejtin l-ebda waħda minnhom ma kienet marida. U allura hawnhekk inħoss li għandi ndaħħal f'din ir-rokna lil Dr. Emi Bazzina li jista' jenni nesprimi aħjar is-sentiment li għandi lejn minħa din id-deċiżjoni. Inti tifmu u tirrifletti u tajt kemm jien ċuċ, kemm jien ċuċ, kemm jien ultra ċuċ. Però, l-għonet grazzi Dr. Emi Bazzina tal-li tħaltenna f'din ir-rokna, però mi wara dak il-massakru kien hemm xi naċ li baqgħu ħajjin fir-Razzetta Ġanni. U n-naċ fir-Razzetta Ġanni huma bħal nies f'parti ġo Paċefil. Jekk tħallihom biżejjed ħin magħluqin flimkien ġo l-istess post, jibdew iċekkċku. U jċekkċku ħafna. Infatti kif tistgħu timmaġinaw in-naċ ta' Ġanni kotru ħafna. Minn dakinhar li ġrad il-ħaġa, Ġanni ilu jiġġieled biex dawn il-ftit naċ li fadallu ma jinqatlulux. Ġlieda li tilifha ftit jimilu meta l-qorti qed sentenza tal-appell kontrih li jfisser li minn ħin għal ieħor l-awtoritajiet jistgħu jerġgħu imorru fir-Razzetta Ġanni u joqtlu n-naċ li fadal għaliex huma preżunti morda. Infatti, wara li ħarġet din l-aħbar illi naċ jistgħu jinqatlu, aħna nexxilna nġibu kumment esklusiv minn waħda mill-bejjem ta' Ġanni. U jekk sissa f'din l-istorja għadek qed tgħid jiena x'niġi naqgħu nqum minn naċ ta' għawdex li mhumiex jaffettwawni, imma qed jaffettwawk għaliex l-arbiċa tal-istorja għadha ġejja u hija din. Ir-Razzetta Ġanni li m'għandux kollox konformi mal-liġi jinsab massess lejlu nar minn żewġ pulizija li huwa stmat li diġà swew lil pajjiż aktar minn 600,000 euro fl-aħħar 3 snin. 600,000 euro biex nassuhom lejlu nar. Ġifieri sissa fi 3 snin bħala pajjiż ħlejna min jaf kemm l-uffiċjal tal-pulizija qassa wara l-bib tan-naċ ta' Ġanni ma jagħmlu xejn. U ħlejna aktar minn 600,000 euro biex nassu dawn in-naċ 24/7 li issa apparentament anyway nistgħu noqtluhom dawn. In-naċ ta' Ġanni għandhom assa 24 sija, fil-waqt li hemm access tal-pulizija f'Għawdex li m'għandhomx pulizija ġo fihom 24 sija kuljum. Ħana ma ħaġa ċara, jiena minix qed nipprova ngħid min għandu raġun u min għandu tort, jiena minix l-avukat ta' Ġanni u m'għandi l-ebda kompitu li nkun l-avukat tiegħu. Il-puntu in-naċ jien ma nifhimx ħafna, imma ġara għandu tort min għandu tort li noqtlu lil dawn in-naċ b'dan il-mod hija assurda. Almenu ejja nittestjawhom l-ewwel biex jekk mhumiex morda kif qed jgħid li mhumiex Ġanni, biex jekk mhumiex morda ma noqtluhomx għal xejn. U issa li qlajt dik il-balla minn fuq l-istonku ngħaddu għal messaġġ minn għand Dr. Emi Bazzina. Lilek mhux biżella ħanajdlek, imma bot biżelli f'daqqa. U qed nurru dak il-messaġġ għax illum għall-ewwel darba f'Malta b'mod esklusiv f'din ir-rokna tal-ħsibijiet se nkunu qed norganizzaw l-Emmy Awards. L-awards għal dawk in-nies li jkunu għamlu xi ħaġa li għalija jkun jistħoqilhom li jissejħu piżella. U għal dawk in-nominati li se nħabbruhom illejla għandna din it-tifkira prestiġjuża sabiħa li jistgħu jieħdu magħhom id-dar. Sinjuri, dawn huma l-ewwel edizzjoni tal-Emmy Awards u n-nominati huma dawn. L-ewwel nominat Lawrence Gray.
nominat għall-aktar ritratt ambigu ta' dil-ġimgħa. Għaliex dil-ġimgħa fuq Facebook tella dan ir-ritratt. Ritratt ta' kejk li għamlu għal-Berdi li kif qed nifhmu aħna juri pupu tal-ħellu ta' Lawrence Gray ħireġ ikanta minn ġol cleavage ta' mara. U allura l-ewwel nominat huwa Lawrence Gray, Lawrence dan għalik. It-tieni nominat, il-Ministru Joe Mizzi. Joe Mizzi huwa nominat għal ix-xogħol ħabbrik li qed jagħmel fuq ir-riforma tar-riforma tas-servizz li bidel is-servizz ta' trasport pubbliku f'Malta. U se ngħaddu għal filmat li se laqgħana mat-tielet nominat. Tatni xi ħaġa li għandha mal-100 sena u nixtieq norilkom. Tatni l-maktul tal-Partit Nazzjonalista. U għalt li nixtieq illi dan il-maktur illi għandu mal-100 sena inżommu jien bħala kap tal-Partit Nazzjonalista. Simon Busuttil huwa t-tielet nominat tal-lejla għall-Emmy Award tagħna. Simon, min fejn ġibta din? Impossibbli li dak il-maktur għandu 100 sena. 100 sena ilu l-emblema fuq il-maktur li xejjer ma kienx teżisti. 100 sena ilu kien l-1916. L-emblema tal-Partit Nazzjonalista magħrufa bħala il-Maduma li xejjer Busuttil kienet iddisinjata minn Vincenzo Bonello fl-1927 u żżanżnet għall-elezzjoni ta' dik is-sena. Ir-raba' u l-aħħar nominat. Fil-bidu li bdejna din ir-rokna tal-ħsibijiet konna għamilna episodju li fih konna jedna li l-Parlament qisu klassi tal-iskola u konna qabilna l-membri parlamentari ma pereżempju dawk l-istudenti li dejjem ikunu qed jiklu fil-klassi u dawk l-istudenti li qatt ma jkunu jafu fil-ma pejġ wasalni, dawk l-istudenti li dejjem lagħbu bil-mobile. Dil-ġimgħa sibna studenti ieħor minn dawk. Dan huwa l-istudent illi jkun maqsum pipi imma xejn jistaqsi lit-teacher biex imur it-toilet tgħidlu qabel ma tmur it-toilet bil-fors taqralna biċċa mit-textbook, imbagħad tista' tmur it-toilet. Il-Ministru Bonici. Ordni tal-ġurnata bosta ġi l-implementa miżur tal-estimi tinari kontinuazzjoni, bosta ġi li medikonġi kriminali tinari kontinuazzjoni, bosta ġi dwar servizz parlamentari tinari kontinuazzjoni, bosta ġi dwar konvenzjoni dwar diritti ta' persuni disabilità tinari, bosta ġi dwar il-stati ta' tfal ħarsin barra mid-dar tinari, bosta ġi dwar tfal pubblika tinari, bosta ġi dwar l-autorità ta' standards ta' ħarsin tinari, bosta ġi li medal kodiċi ċivili tinari, bosta ġi dwar l-assenjazzjoni ta' responsabilità istitutori ministerjali tinari, bosta ġi dwar emendi u tħassir ta' leġiti tinari, bosta ġi dwar l-empowerment ta' persuni fuq il-feċa u l-autizmu tinari, bosta ġi dwar studi turistiċi tinari, bosta ġi li emenda dwar edukazzjoni tinari, bosta ġi li emenda dwar periti tinari. Xinti tgħid Owen ma fimniex kelma waħda. U dik tibqa' sejra, dik tibqa' sejra u sejra ma kellna naqtowha f'nofsax ma kellniex biżejjed ħin. Allura b'mod naturali il-raba nominat u għal-Ministru Owen Bonnici. Ekku, sinjuri, dawk huma l-erba' nominati tal-ewwel edizzjoni tal-rokna tal-ħsibijiet tal-Emmy Awards. Wieħed minn dawk f'serata finali li ġejja dal-waqt se jiġi nkurunat bħala l-Emmy Award winner. Id-dettalji tas-serata bħal pereżempju kif fejn u meta se ssir ma nistgħux nagħtuhom għax kollox għadu sigriet, però nistgħu ngħidulkom minn issa illi il-preżentatriċi ta' din is-serata finali se tkun Amy Winehouse. Ukoll ir-rebbieħ tal-Emmy Award se jieħu dan it-trofew prestiġjuż miegħu id-dar. Grazzi ħafna tal-li segwejtu r-rokna tal-ħsibijiet, inkunu magħkom b'aktar ħsibijiet il-ġimgħa d-dieħla.